Il-femiċidju ta' Pawlina Dembska huwa sejħa l-azzjoni biex tiġi indirizzata l-inugwaljanza bejn is-sessi fis-soċjetà tagħna. Kien dan l-appell tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza wara li l-awtopsja fuq il-kadavru taż-żagħżugħa Pollakka ikkonfermat li Pawlina Dembska ġiet abbużata sesswalment u nqatlet, allegatament minn żagħżugħ li ma kinenx tafu u mhux qarib tagħha waqt li kienet qiegħda titma' qtates f'taslima. Dan il-qtielet ikun meqjus bħala każ ta' vjolenza fuq in-nisa huma saħħu li l-possibilità li l-aggressuri bagħti minn kwistjonijiet ta' saħħa mentali bl-ebda mod ma jiġġustifika jew jiskuża il-mottiv misoġinista ta' dan il-qtil. Il-Kummissjoni rikonoxxiet il-fatt li n-nisa jgħaddu minn firxa ta' forom differenti ta' fastidju u abbuż li jsofru waqt li jiffrekwentaw postijiet pubbliċi u fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Il-Kummissjoni qalet li għandu jsir sforz kollettiv mill-awtoritajiet kollha u miċ-ċittadini kemm nisa kif ukoll irġiel sabiex tkun indirizzata bis-serjetà din il-problema u biex isir dan huwa importanti ferm li l-ugwaljanza bejn is-sessi tkun integrata fil-forom kollha tal-edukazzjoni formali u informali u għandhom jiġu żviluppati għodot edukattivi effettivi biex jgħinu dan il-proċess.